L-andament turistiku f'Għawdex fil-jiem tal-Għid il-Kbir kien pożittiv ferm u l-aħjar għal din il-gżira minn mindu faqqet il-pandemija sentejn ilu. Ikkonferma dan il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu Joe Muscat li f'kumment ma' One News ta' ċifri inkoraġġanti tal-okkupanza fid-diversi postijiet ta' akkomodazzjoni f'Għawdex. Dina l-ġimgħa tal-ġimgħa imqazza l-andament turistiku f'Għawdex kien forsi l-aħjar f'dawn l-aħħar 3 snin illi ilna għaddejjin bil-pandemija, fejn l-okkupanza ġewwa l-akkomodazzjoni f'Għawdex kienet qed varja minn 85% għal 90%. Joe Muscat qal kif s'issa għadhom ma ntlaħqux il-livelli turistiċi għolja ferm ta' qabel il-pandemija, partikolarment tas-sena 2019, iżda kollox juri li issa l-qasam turistiku f'Għawdex miex il-qudiem u fid-direzzjoni tajba. Mistoqsi dwar kif bħala assoċjazzjoni turistika qed iħarsu lejn l-istaġun tas-sajf, Joe Muscat qal kif l-indikazzjonijiet huma pożittivi u li Għawdex mistenni jerġa' jara influss ta' turisti li jaqsmu il-fliegu biex jitpaxxew bi sbuħija li taf toffri l-gżira ta' Tlitoljiet. L-indikazzjonijiet li għandna huma li s-sajf jidher li huwa ser ikun perjodu movimentat ħafna fejn qed ikollna numru ta' requests illi huma inkoraġġanti ħafna. L-istabbilimenti b'mod speċjali tal-akkomodazzjoni qegħdin iwasslulna dawn ir-rapporti illi jidher li ser ikun sajf biex ngħidu hekk li jkun qabad it-triq tal-irkupru tal-settur tat-turiżmu fil-Gżira Awċija wara sentejn bażikament illi fihom konna interrotti bil dak li kien qed jiġri f'dak li għandu x'jaqsam mal-pandemija.